Dinija l-istorja tal-familja xikluna. Familja xlukkajra li ila toqot f'dan ir-raħal tas-sajjida għal snin twal. Ħajjed din il-familja ħadet xejra traġika wara l-inbniet il-Power Station ta' Dellimara. Doris xikluna kienet preżenti għall-attività affaritana eddi dom f'Marsa Xlok nhar il-ġimgħa li għadda bis-soġġett ikun il-kontijiet ta' dawlu l-ilma u saħħet in-nies affettwati mill-Power Stations. Id-deġidiet li matul l-attività semma leħena u taqsam l-istorja tagħha. One News kellem ma' din in-nanna mġarba u spjegat li l-emissjonijiet fl-arja mill-Power Station ta' Dellimara waslu biex 8 mid-disa' nepotijiet tagħha jibdew ibatu mill-kundizzjoni tal-azma. Jina nanna ta' 9 tfal, ta' jiġu tfal ta' tfal. Għandi 8 minnhom jibatu kollha bl-azma, 3 minnhom kronika, għaliex ikolna nagħmluhom l-inhalers 3 darbiet kuljum u anke iżjed. L-om ibatu minn din il-problem? Ibatu ħel, bir s-sanda 14, l-ħor għandu 30, ta' t-tifel, għanna ta' 12, 10, eta' kolla zejra. Iżda l-ħajja tal-familja xikluna tkompli tikkomplika ruħa. Mhux biss in-nepotijiet għandhom problema ta' saħħa, iżda fil-familja mietu 3 persuni, il-koll bil-marda tal-kanċer. Barra minn da kollu li għandi tfal ta' tfal kollha bl-azma, jiena tlift il-missieri b'kanser ġol-pulmun, kellu 65, tlift il-loħti ta' 55 toqgħod hawnhekk fil-Power Station eżatt. U bil-kanser ukoll? Kanser ukoll. U tlifna lir-raġel tat-tifla taħija ta' 26 bil-kanċer ġol-pulmun ukoll. Hija qalet li l-marda tal-kanċer misset ukoll il-tifel ta' 3 snin. U issa għandna t-tifel ta' 3 snin tat-tifel taħija wkoll u għandu kanċer ukoll. Jiġifier kollha minn familja waħda daw, kemm ilha installata il-Power Station hawnhekk. Doris Xikluna tiddeskrivi l-Power Station bħala mostru li ħasdet il-ħajja ta' kważi l-eżis kollha tagħha. Għalija pjaga malli nara Marsa Xlok inbidel biha. Għandna mostru. Marsa Xlok madux li kien, it-temp tajt, Doris Xikluna. Ħares fejt, ħares tara lejla Marsa Xlok spiċċa għalina.